Fis-sigħat li għaddew il-GRTU iddeskrivit l-andament ħażin tan-negozju fi żminijiet tal-festi bħala rekord li ma jitwemminx. U dan minħabba diversi fatturi fosthom minħabba xogħlijiet li tisiru fil-Belt Valletta, in-nuqqas ta' spazju għal parkeġġ u t-trasport pubbliku. Il-GRTU qalet li ġabret dawn ir-reazzjonijiet minn negozji differenti fosthom distributuri tax-xorb u l-ikel, ħwienet tal-ħwejjeġ, tax-xaru ta' żraben, ristoranti, ġojjelleriji u supermarkets fost l-oħrajn. Iżda skont il-Ministru Tonio Fenek, in-negozji fil-Belt Valletta marru tajjeb. Jiena l-feedback ġenerali kien wieħed tajjeb anki fil-Belt Valletta nifisha, nerġa' ngħid, jiġifieri ikellmuni nies minn ħwienet differenti u allura mhux kulħadd ikollu l-istess sentiment. Mistoqsi fuq dak li qalet il-GRTU dwar l-andament tan-negozju fil-Belt Kapitali ta' pajjiżna, Tonio Fenek għalek. Ovvjament il-GRTU għandha wkoll il-feedback tagħha, fl-aħħar mill-aħħar l-istatistika tiġbor u naraw ir-riżultati finali ta' dak li effettivament ikun. Però jiena in ġenerali ma naħsibx li kelli l-istess feedback. Issa li għadda l-miliet, it-tama tas-sidien tan-negozju huwa li l-beħ jiżdied fis-sales fil-ġranet li ġejjin.